f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Min ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla ser nospita wieħed mill-ikbar ismijiet fix-xena tal-ispettaklu. Fid-dinja tax-xandir ser nospita lir-Ray Azzopardi. Ray il-bieraħ iċċelebra l-birthday. L-lejla neħdu l-okkażjoni u nkomplu niċċelebraw xi ftit. Aktar kmieni din is-sena Ray irritorna fuq One Radio wara nuqqas ta' numru ta' snin minħabba li kien jokkupa l-kariga ta' ambaxxatur fil-Belġium mingħand Ray irrid nisma' kif jiddeskrivi dawn is-snin fil-Belġium, però fuq kollox nixtieq nisma' naqra minn għandu kif ħassu la darba poġġa wara l-mikrofonu wara nuqqas ta' ħafna snin. Niltaqgħu ma' Ray minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexisec Gel. Nilqakom għal prime time qegħdin eżattament f'nofs l-ewwel ġimgħa ta' dan l-istaġun il-ġdid ta' prime time u għax ridna li din il-ġimgħa verament tkun ġimgħa kbira, ma stajniex ma nistidnuhx din il-ġimgħa. Fil-fatt il-lejla miegħi ħadħlif Ray Azzopardi. Is-sera tajba Ray. Sera tajba li Kif in? Grazzi ħafna. Awguri l-ewwel net. Grazzi. Għax wasalli għal widdejja l-bieraħ kellek il-birthday. Wasalli tajjeb, tista' takkomoda ruħek. Ray, ħanuħu posti wara t-typewriter tiegħi. U jkolli nsegwi it-tradizzjoni ta' prime time, nħu d-dettalji. Isemu kun jom? Ray Azzopardi. Ray Azzopardi, data ta' twelid. 27 ta' Settembru 1956. Kemm għalaq? Ray, 66? 66. Imma tħossok ta' 66? Le, nkun onest le. Nkun onest le. Veri, għadni naħsiba li għadni żgħir. Ma kultant meta tipprova tikla tara x'tiġri, tinduna li ma tekx 20 jew 30 jew 40, imma li jkollok 60. Ray, jinsaqsejt naqra mill naqra investigazzjoni, provajt nġib naqra informazzjoni fuqek u kien hemm xi ħadd qalli ma nafx hekk veru. Qalli Ray meta kien żgħir kien fissat fuq il-karozzi, imma llum ma jsuqx. Bis-serjetà kollha, meta kont żgħir, kelli karozza minn dawn li kienu modelli biha kont immur ma' missieri ma' ommi ma' ħija li taxbix mill-ħamru u llum ma nsux. Ray, nimmaġinak li bil-karattru soċjevoli li għandek, bil-karattru kreattiv li għandek, nimmaġinak li meta kont tfal f'kull tip ta' għaqda u kull tip ta' organizzazzjoni. Veru. Kont fl-scouts, kont tabbati, dejt nitgħallem il-mużika ta' 6 snin, jiġifieri kont f'3 każini tal-banet, involuti niġri minn allora, u kont nidħol f'ħafna affarijiet, vera, kont nieħu gost. Kemm qegħdin aħwa Ray intom? Issa 3, konna 4, xem wieħed mejjed. U kollha kemm intom tħobbu d-dinja tal-ispettaklu, x-xandir? Il-mużika, l-aktar il-mużika, x'kollha konna fil-mużika, però hija żgħir kien ukoll jgħinni fi produzzjoni ta' programm li kont nagħmel fuq l-Istazzjon Nazzjonali kien jismu Itlaq minn dejku sma' ftit kien programm umoristiku, però b'mod reali, dak kollu li ngħaddu minnu kuljum fejn nitqu bina nfusna, ma kienx faċli tikteb skript kuljum nofsija u kelli miegħi personalitajiet bħal Lino Grek, Mallina Bela, Josephine Zammit Kordina, Josephine Mahoni, li dawn kienu nis bravissimi, meta jinkont għad nizazu ħafna li nibda n-esperienza l-ewwel darba il-produzzjoni u l-kidba. Ray, semmejt li inti uħutek kollha kemm intom għandkom passjoni għall-mużika. Iva. Min għad minn ewrittuha? Il-papa stess ukoll, papa wkoll kien jidu, ġifieri il-papa kien jidu il-trumpet, ma kollha spiċċajda ġifieri xi ftit jew involuti fil-mużika anke ħuti kollha. Ray, ħanieħdok naqra lura fi żmien, mort tistudja x-xandir f'Sożitek l-Ingilterra. Kif tiddeskriviha l-Ingilterra ta' dak iż-żmien? Kienet l-Ingilterra li bħal-mija llum sabiħa, però kienet tibsa ħafna għal min ikun student li timur jistudja u rrid jara kif ħajfendija rasu, ġifieri ma kienx faċli biex anki issib l-opportunità li tmur kors il-BBC. Sib klajnuna wkoll ta' dak iż-żmien il-Kummissarju Malti għal Londra li kien għena ħafna fil-kuntatti li żviluppajna, imma mort minn SPSCA, jiġifieri kienet ċeġġa xtaqt nagħmel. U l-Ingilterra kienet għaddejja minn żmien rivoluzzjonarju. Iva, dak il-perjodu iva, kien għaddejja ħafna taqlib, partikolarment f'dak l-għandu x'jaqsam ma' ċaqliq
ta' finanzi u anke wkoll f'ċaqli versu razzizmu għax kien ħafna ġlied bejn il-komunità bajda u l-komunità ta' kulur. Affarijiet li Malta ma konniex narawhom. Qasqat. Kif kont impressjona ruħek? Kienet iva, ħafna. Partikolarment fejn kont irid ngħaddi minn post li kien verament diffiċli għax minn Streatham kont ninżel għal Victoria, ħafna drabi fil-ħodu kmieni għaliex il-kors kien jibda fis-6 nes-kwarta fil-ħodu, u maġġenu biex tibda kmieni. Kienet tibda kmieni l-ġurnata? Iva. Almenu ma kapaċi biex tqum kmieni u dbati? Iva. Mela dik kienet favorik? Sakemm bat meta ġejt wara hawnhekk bdejt naħdem f'xogħol differenti, imma kien interessanti ħafna. Titgħallem dejjem mhux vera. Rej, biex niċċelebraw il-karrera tiegħek fix-xandir għandna ftit filmati, ġabra ta' filmati li żgur ħajnislulek nostalġija, ħanarawhom flimkien. Tara fil-fatt l-inaugurazzjoni ta' l-Outside Broadcasting Unit, hemmhekk mal-kollega Alfred Zammit, waqt wieħed mill-programmi fil-festi li konna nagħmlu hawnhekk. Ovvjament kienet għandi xahar aktar iswed kif tidnuna. Dara wieħed mill-ewwel programm li għamilna fuq One Television. Da programma radio Awsalla. Programm Awsalla, Alfred Zammit aktar kmieni rajna l-Pier Bolċ. Fejn konna għamlu programmi għal radio b'udjenza fejn kien Ġużeffina, mużiċistu misellem hawnhekk il-memorja tal-pjanista bravu Semigalja li kien jiġi jdoq bil-pjanu, bħalma kien ukoll jiġi Joe Brown, bħalma kien jiġi Paula Bela, imma Semigalja kien partikolari jiġi bil-familja sieħa, bibnu Dominik, bil-mara Dorin li minn hawnhekk kien selmelhom. U dawn kien jagħtu kontribut waqt dal-programm li kien jibda minn nofsinhar u jibqa' sel 4 nofsinhar. Programma radio, però bil-mużika, ġifieri kien konna Żeffina ta' Carmen u Gottfried, kien ikolli l-bosta Żeffin oħra li kienu jiġu hawnhekk jisnu u nispjegaw fuq radio x'qed jisnu. X'qed jiġri. Rej, qed insemmu r-radio. Iktar kmieni din is-sena irritornajt wara kemm nuqqas. Kontini nieqes kważi 9 snin issa. Ix-xandir bħal rota, la darba tkun ta' fis-suq għar-rota mbagħad iddum kemm iddum mas-suqa. Bħal kull ħaġa oħra fimni, dak li titrabu mutħobb tagħmel jibqa' f'qalbek mhux vera. U xandir huwa xi ħaġa li jekk tagħmlu b'imħabba b'dedikazzjoni jibqa' f'qalbek u naħseb dik hija sigriet u meta jgħidu li isma' x'inhi l-aktar ħaġa li tgħost tagħmel ix-xandir. Rej, ħammorru għal-waqfa żejra ta' riklami, kif niġu lura nixtieq nisma' naqra minn għandek kif tirrakkonta daw id-9 snin tiegħek fil-Belġju bħala ambaxxatur. Ħammorru għal-waqfa żejra ta' riklami. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-riġenerazzjoni tal-qarquċa fil-ġogi biex ikun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandi spiżjar issib prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Freedom! Made with love. Made with love. Best Deal Properties. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Nilqakom lura l-Prime Time qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Rejat Soppardi, għadna kemm rajna ġabra żejra ta' filmati nostalġiċi, ovvjament tul il-karriera ta' Xandir ta' Rej. ħafna. Ma ismani, ovvjament, meta tara filmati bħal daw tara d-differenza x'ovvjament. Kien hemm filmati minnhom li għandhom il-fuq minn 20 sena żgur. Kważi 30 sena uħut minnhom, ġifieri naħseb aktar milli għaddi bniedem minn tibdiliet u ġvera jara wkoll dak li kien u dak li hu llum. U t-teknoloġija tinbidel ukoll. Ħafna. Fil-fatt l-istampa tidher stampa kompletament differenti minn dik li għandna llum. Rej, għadek kemm it-terminajt 9 snin bħala 8 snin u 3 xhur biex nkun preċiż. 8 snin u 3 xhur bħala ambaxxatur. Il-Belġium hekk kif tiddeskrivihom daw 8 snin u 3 xhur? Huwa privileġġ li inti tirrappreżenta l-pajjiżek xi ħaġa sabiħa ħafna. 8 snin li fihom kellna l-opportunità li nkunu wkoll qed nippresjedu il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea bħala pajjiż fejn allura kellna diversi attivitajiet fejn konna pjattaforma l-bosta artisti kemm fil-Belġu, kemm fil-Lussemburgu, xina wkoll kont l-Ambaxxatur ta' Malta Lussemburgu, u hemmhekk kellu sena nagħtu firxa ta' informazzjoni u anke wkoll l-aspett kulturali ta' Malta vis-à-vis f'dil vetrina f'da showcase ta' dak kollu li aħna nagħmlu f'pajjiżna. Nattiraw negozju, nattiraw turizmu, ma fuq kollox insaħħu relazzjoni diplomatiċi bejn pajjiżna u pajjiżi oħra. Mhux biss il-Belġu, ma l-pajjiż l-oħra il-Belġu huwa it-tieni l-aktar pajjiż importanti wara New York fejn għandek ambaxxat għandek 458 rappreżentanza. 458 l-ambaxxat. Kbir ħafna l-Belġu, kbir ħafna bħala rappreżentanza għandek in-NATO li wkoll jiena kont il-kap tal-missjoni Maltija għal-NATO għaliex Malta hija wkoll partner fin-NATO. L-aktar xogħol li kien irrelata ma' Renju tal-Belġu u mal Grandukat tal-Lussemburgu. Xogħol li mbagħad naturalment kellna anke wkoll mument il-bakrux daqshekk sbieħ. Pereżempju, meta sar l-attakk terroristiku fuq l-ajruport u anke wkoll il-train station ta' Malin. F'sitwazzjonijiet hekk meta tkun fil-qalba taf li hemm il-Maltin għandek ir-responsabilità. Kif tlat. 12 sija qabel bid-dak l-ajruport u kellna Maltin kollegi li kienu fl-ajruport waqt l-attakk. Fortunatament, ħadd minnhom ma mit imma kellna Maltin li weġġaw, jridu dak il-Maltin li weġġaw. L-ewwel reazzjoni kienu jiċemplu lili, għaliex daw ovvjament irridu jaraw x'se jagħmlu f'dak il-mument ta' paniku, u kellna Maltin li ħelsuha biżbrix meta wkoll sploda 20 minuta wara it-train station. Ifidan konna f'mument li ma kienx pjaċevoli. Ħafna jirrakkuntaw li l-Belġium f'dawk il-ġranet, il-Brussell, kienet Brussell qatt ma jexu qabel. Tal-biża', vera tal-biża', ġifieri momenti fejn kien hemm qisu biża' li sa jsir xi ħaġa, però ħadd ma kien jaf meta sa jsir u x'se jsir. U allura meta saru l-ewwel attakki f'Pariġi, mill-ewwel bdejn ħass allura tiela bil-mod dan il-livell ta' alert fejn mhux biss l-ambaxxaturi konna ġejna informati mis-servizzi tas sigurtà fil-pajjiż, ma wkoll bosta organizzazzjoni bdew jagħmlu dak kollu possibbli biex jissalvagwardu l-interessi tal-Belġjani. Rej, waħda mill-iktar affarijiet tal-qalbek fi żmien li inti kont ambaxxatur kienet li turi lil Maltin ix-xogħol li jsiru toħodhom minn wara l-kwinti tax-xogħol tal-ambaxxaturi. Ekku, fil-fatt aħna l-ħaġa li għamilt kont ftaħt il-bibiet biex anki il-Maltin li jiġu jżuru l-Belġu, dawk li jiġu permezz tal-membri parlamentari Ewropej, jiġu jattendu fl-ambaxxata nagħmluhom preżentazzjoni kemm jiena kif ukoll il-Permit Representative ta' Malta l-Unjoni Ewropea. Hawnhekk inselmela wkoll l-Eċċellenza ta' Ħamal Imboniċi, nagħmlu dal-preżentazzjoni biex il-Maltin jisir jafu x'nagħmlu eżattament fil-Belġju għaliex ix-xogħol ta' ambaxxatur mhux xogħol biss li tattendi riċevimenti ma ħafna drabi xogħol li tittamel ħafna networking biex iġib ix-xogħol għall-pajjiż u ġvera. Rej, fadlilna l-aħħar 30 sekonda, wettaqt ħafna f'ħajtek, għamilt ħafna affarijiet differenti, però għandek ħolma. Iva, naħseb li nerġa' waqqaf it-tim Qawsalla. Xi ħaġa li kienet għall-qalbi ħafna u meta tlat ħarġet qalbi magħha, għalhekk nixtieq nerġa' nagħmilha. Rej, jiena minn hawnhekk nawguralek ir-risq, napprezza ħafna tal-li sibt il-ħin biex tiġi tiltaqa' miegħi il-lejla. Għandi ftit apprezzamenti żgħar, kulħadd iħobb it-toma tajba u għalhekk flimkien ma' Yogiti għall-mistiedna tagħna qegħdin nippreżentawlhom numru ta' prodotti Yogi li ovvjament anke għal dan iż-żmien tas-sajf tistgħu wkoll tixrobhom fil-verżjoni kiesħa kif ukoll grazzi għal koljox Authentic Greek Yogurt għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' koljox li jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek jew kellha mal-frott favorit tiegħek tista' tikkrea dik it-toma perfetta. Grazzi ħafna Rej. Grazzi lilek. Komplament. Grazzi. Tas-serata tajba.
Lilkom il-telespettaturi nixtieq ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla ħana mill-appuntament tiegħi għal magħkom għal għada, però qabel ma nħallikom nixtieq infakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' United Colors of Benetton. Din hija mirata għall-udjenza żgħira għat-telespettaturi żgħar li jaraw prime time. Irridu narawkom bl-uniformi issa li jerġajna lura lejn l-iskola biex niċċelebraw il-bidu ta' sena skolastika. Aħna ta' prime time flimkien ma' United Colors of Benetton irridu narawkom bl-uniformi. Batuli r-ritratt tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u imbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatuli jista' jrebaħkom rigal li ovvjament ħatużaw ħissa la rġajtu lura lejn l-iskola, dan kollu grazzi għal United Colors of Benetton. Sa dan it-tant nixtieqilkom il-lejl tajjeb, grazzi ħafna tal-li kontu miegħi, ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu li l-ħwejjeġ u niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Flexisec Gel. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.